Ismiħta tal libel l l-ex-deputat laburista Rozien Kutajer fetħet kontra l-autur Mark Kamilleri ġu post-post minn Kutajer il-ħamis fil-ħodu ma setax tattendi għas-seduta minn li kienet ma tiflaħx. Rozien Kutajer kienet fetħet bel kontra Mark Kamilleri l-ura fl-2021 meta fil-ktib tijaw kien għamil bosta legazzjonijid u relazzjoni bejn Jorgen Fenek u Rozien Kutajer. Eventualment kienu ħarġu iċċet si konfermaw din ir rabta minn Kutajer u negozzjant li wassi tal-kumpanija Black. il preseduta mill-Maġistrat rejxil il-Montebello ġurnat il-kas għal-Ottubru li L-Avukati Edward Gatt u Mark Vassallo qed jidru għal Rosenko Tajjar, fl l-Avukat Joseph Mitzider għal Mark Camilleri. Fil-qorti vitma ta' attak sessuali rakkuntat kif inħatfet minn fuq bastop waqt li kienet qed tistenna tal-linja. Il-mara li jisima ma jistax semma fuq ordni tal-qorti kienet qed tagħti xhida fil-kumpilazzjoni kontra il-irġurna residenti San Pawl il-Bahar. Ġorna ta' Nazzjonalità Albaniża tressaq il-qorti li mara Maltija li mhux konsensuali fuqa li żamma kontra rieda tagħha li ġela twetta qatti li jmorru kontra l-pudur tagħha li suġġetta li l-mara għal każijiet mhux mixtieqa li ma kienx f'kontroll sħiħ tal-vettura li kien qed isuq u li uża l-mowbal waqt is Il-vittma ta' 29 sena xedet u din il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo permess ta' video link. Hija rakkuntat kif l-ewwel ta' April l-estiet mix-xogħol tagħha fis-sitta ta' filgħaxija u ma ret tistenna tal-linja. Minuti wara waqa van kummerċjali abjad u tal-abater saqleħ. Kien hawn fejn xufir ħareġ mill van u daħħala fissi tal-passiġġir u saqtu il bypass ta' Birkirkara. Bil-imputat kien introduċa lilu nnifsu bħala Fabio. F'ħin minnhom is-sewwieq poġġa jgħidu x-xellogija monqa u beda jmissa u jisforza tagħmel ċerti affarijiet kontra rrieda tagħha. Il-mara u diversi drabi fejn wara wassal ad-dar mingħajr lanqas biss ma kien jaf fejn toqgħod. Om il-vittma kienet innotat xi ħaġa ħażina u ħaddi tal-laqsa tal-pulizija biex tagħmel rapport. Ix-xhud qalet li kienet beżet lill-imputat se joħorġ sikkina għalija għax ma kienx tafu. Il-kontro eżami kellu jiġi sospiż wara id-diviża talbet il-qorti biex taħtar espert sabiex ifassa l-pjanta tas sit fid daw tan nuqqas ta' qabil ma' deskrizzjoni ta' xut ta' xena. Il-każ kompli aktar tart dan ix-xar. Il-qorti ordinat li l-membru tal-Korp tal-Pulizija Anthony Demek li llum 35 sena mill-imġar jingħata kumpens ta' aktar minn 96.000 euro. Dan wara li f'Marzu tal-2015 għal xi kien fil-periklu tal-mewt kawża ta' ġrieħi gravi illi sofra f'inċident ta' traffiku li fih kien hemm involuti karozzi. L-inċident kien seħħ fit-Triq tal-Barrani meta Dimek kien qed isuq karozza Opel fid-direzzjoni taż-Zejtun dakil il-ħin fuq naħa l-oħra ta' triq kienu ġejjin żewġ karozzi, Toyota Vitz misjuqa minn Altarux li fiha kien hemm baranin u Honda prelud misjuqa minn Carol Grek. Mill-provi ħareġ l-inċident seħħ tliet xhur qabel dimek kellu jiżewweġ, tant li fittieġ kien bil karozzi Esperta tal-qorti xejt li Altarux qabes mill tax-xelluk għall Lemin. bil-konsegwenza li laqat il-karozza misjuqa minn Grek li spiċċat qabżet t sent l-istrib naħa l-oħra ta' triq u baqgħet dieħla f'dik misjuqa mill-vittma. Fis-sentenza tagħha li mħallef ġewwen vella li għal u grek kienu responsabli tal incident Meta ġiet biex taħdem il-kumpensija qiset li l-vitma kellu 27 sena u sofri diżabilità permanenti ta' 13%. Kena li ordnat li żewġ trufira u l-kumpaniji tal-sigurazzjoni tagħhom biex iħallsuh kumpens ta' aktar minn 96.000 euro.